Il-qorti ta' raġun lill-ispettur Eltin Taljana u ġelet il-Gazzetta Malta Today tħallas f'danni s-somma ta' 2000 euro wara kawża ta' libel fejn instab li l-informazzjoni pubblikata kienet informazzjoni mhux pruvata. Eltin Taljana kien ressaq dan il-libel 5 snin ilu b'reazzjoni għall-artiklu fil-Gazzetta f'Awwissu ta' 5 snin ilu. Fl-artiklu kien intqal kif Eltin Taljana kien investigat internament fil-Korp tal-Pulizija dwar allegazzjonijiet li hu kien kellem lil Daryl Luke Borge qabel ma ssejjaħ biex jixhed f'inkjesta dwar il-każ li fih hu spiċċa tressaq quddiem il-qorti bi żball akkużat b'serqa. Ingħata ukoll Taljana flimkien ma' 3 uffiċjali tal-Pulizija oħra kien ressaq lil Daryl Luke Borge bi żball. Il-Malta Today kienet ukoll rabtet lil Taljana b'attakk meta tqabbad il-bieb tal-editur Xavier Balzan fl-2007. Il-qorti qalet lin-nutant li l-Pulizija ma tax il-fajl personali ta' Eltin Taljana u dan kien fatt li seta' preġudika din l-investigazzjoni. Madankollu kien Taljana stess li ppreżenta l-fajl tiegħu fil-qorti biex ingħadda f'ismu. Fil-fatt il-fajl kien ikkonferma li kienet l-eks mara ta' Taljana li għamlet ir-rapporti fil-konfront tiegħu. Il-qorti notat ukoll li ma ttieħdu l-ebda passi fil-konfront ta' Eltin Taljana. Fil-fatt kienet l-eks mara ta' Taljana stess li għamlet ir-rapport dwar l-attakk fuq il-bieb tad-dar ta' Xavier Balzan, xi ħaġa li anke l-investigaturi kienu informaw lil Balzan li Taljana ma kellu xejn x'jaqsam. Fid-dawl tal-evidenza kollha provduta l-Maġistrat Francesco De Pasquale ikkonkluda li l-artiklu kien ibbażat fuq allegazzjonijiet aktar milli fatti u kienu intenzjonati biss li jagħmlu ħsara l-reputazzjoni tal-Ispettur Taljana. Għalhekk il-qorti ordnat lill-ġurnal biex iħallas is-somma ta' 2000 euro.